Inġabret is-somma tant sabiħa ta' 242,416. Festa oħra ta' ġenerożità f'maratona ta' 12 sija Caritas Malta ġabret is-somma ta' 242,646 euro li se jmorru fajnuna għal dawk il-persuni fil-bżonn, speċjalment individwi li jinsabu waħedhom biex ħadd ma jħossu waħdu kien it-titlu ta' din il-maratona li xandret fuq l-istazzjonijiet ta' televiżjoni lokali inkluż Net Television. Il-maratona saret ukoll biex l-entità tkun tista' toffri servizz lil minu waħdu billi fost l-oħrajn torganizza l-ikla ta' jum il-miliet u bid-donazzjonijiet miġbura l-Caritas se tkompli bil-ħidma tagħha biex ħadd ma jħossu waħdu f'dan il-jum. Tul il-maratona attendew qatt ta' personalitajiet inkluż il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li ħawku l-telefonati tan-nies. Fl-aħħar jiem studju pubblikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wera li f'pajjiżna 2 minn kull 10 persuni qegħdin f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali b'aktar minn 20% ta' dawn il-persuni għadhom taħt 18-il sena. Matul din il-maratona ntwerew ukoll bosta testimonjanzi ta' persuni li gawdew mill-ġenerożità u l-qlubija ta' din l-għaqda fejn il-messaġġ kien wieħed dak ta' ringrazzjament għal dak kollu li għamlet magħhom u mal-poplu Malti wawċi Caritas Malta.